Għal-kap tal-oppożizzjoni l-inkjesta li qed issir biex ikun mistħarreġ seta' ġara f'każ fejn investigazzjoni dwar allegat ħasil ta' flus twaqqfet mingħajr spjegazzjoni mhix meħtieġa. Il-każ jinvolvi l-kumpanija Capital One li l-benefiċjarju tagħha huwa Olandiż investigat dwar traffikar ta' droga. Minn hawn imbagħad nibet il-każ ta' ħasil ta' flus. Meta kienet għaddejja l-investigazzjoni dwar ħasil ta' flus tfaċċa isem Beppe Fenekadami għaliex kien direttur fil-kumpanija Baltimore, il-kumpanija fiduċjarja li f'pajjiżna tirrappreżenta lil Capital One. Minkejja nuqqasijiet li seta' kien hemm anke mill-istituzzjonijiet, Busuttil ma jridx l-investigazzjoni minn 3 imħalfin. Dottor Busuttil, ser taċċetta il-konklużjoni tal-inkjesta jkun xi tkun li qed jagħmlu fuq Beppe Fenekadami 3 ex-ġudikanti? Kienet inkjesta vera vojta u mhix meħtieġa. Nistoqsi dwar għaliex ma kienx hemm bżonna il-kap tal-oppożizzjoni kellu risposta sempliċi. Għaliex jissemma il-viċi kap tiegħu. Għaliex ma kienx hemm bżonna. Għaliex l-insinwazzjoni mdendla hekk fuq ras kulħadd hi illi Beppe indaħal biex jifqu l-investigazzjoni tal-pulizija. Meta mbagħad intalab jgħid jekk iħoss li bl-involviment tiegħu f'dan it-tip ta' fiduċjarja Fenekadami jagħmilx kalkolu żbaljat, Busuttil ma rridx iwieġeb. Kellu error of judgment imma? Dak għad irid joħroġ, mhux qed jiġi investigat, sal l-investigazzjoni ssir u nkunu nafu. Anki dwar il-każ Falcon Funds u Tonio Fenek, fejn saħansitra ntalbu li jitħallsu lura l-miljuni u qed tinvestiga l-Pulizija Kriminali fl-Iżvezja, Simon Busuttil baqa' juri li m'għandu ebda problema. Anki fil-każ ta' Tonio sewwa li qed jiġri mhux il-każ ta' Beppe u l-każ ta' Tonio, li qed jiġri hu li hemm min iħammeġ. U hemm min jipprova iħammeġ lil ħaddieħor. Fuq kollox meta mistoqsi wkoll dwar kif fi żmien Gvern Nazzjonalista baqgħu ma daħlux riformi li jogħlu l-standards, Simon Busuttil esprima ruħu li kuntent b'dak li sar. Tikketta li l-Partit Nazzjonalista kien fil-Gvern għal 25 sena ma għamilix din insomma. Iva, però f'25 sena ma qax bil-qeda fuq id-dek ċerta jieħu xemx.